Ifhem waħda, jekk trid issalva lil-dinja xi ħadd bħal Fredo l-Gigi għandek bżonn kalm u twajjeb. Imma jiena bħalissa ninkwita fuq xi ħaġa li l-Maltin ma jafux fejn iridu jiġu biex isalvaw. Għalhekk issa bdejt kampanja fuq l-istazzjonijiet l-aktar li jsegwu l-Maltin, pereżempju fuq Smash TV, fuq Favorite TV. Hello! Hello, Radio RTK! Kemm nieħu gost nisimak? Kemm nieħu gost nisimak hi? Ejja. Isma' Għajdli. għadni kif sibt kartira. Fija 60 euro. 3 credit cards u ID card ta' wieħed ċertu Pawlu Katania. Ix onesta. Allura tidin nagħmel appell biex il-Pawlu Katania teħlura l-kartiera? Le, xejn teħlura, le, ta'. Mela fejn ċempilti. Xtaqt niddedika l diska biex nirringrazzjak. Tajjeb ukoll. Bindaw. Taddu lix telefonat. No. Għatlek no. Bambini bata tajba. Għalla ma tifimx bil-Malti. Għatlek no. Pleased to meet you, inti x'ismek? Kulħadd moħħu biex joffri id-drinks. Ara x'in il-problema? Għax għandi saqajja allerġiċi għax-xorb. Jintefħulek? Le, jinfetħuli. Inti miżżewweġ? Ara? X'ġara? Le ċemplet l-mara għandha saħna fuq għadi. Huwa x'jiena miżżewġa, imma ma tantx kelli xorti fi żwieġ. Kelli lil Tony, kemm kien iħabbni, imma kien marradi, dejjem b'xi ħaġa. Niftakar darba daħal tard id-dar u qabeż fuqi, u beda jbaba se jteftef. Għadlu smaħan, għaddu da xtak il-lejla t-tabib, xi pirmla tal-virilità. Għalli, x'pirmla. Il-tabib ta' 12 sija ħajja. Gracie, waħda tajba qabel ma mmut. Qalbi ma tatnix. U xin lestejna dord biex norqod. U wara ftit rġejta sejtu jbaba si teftef. U għalli, Gracie, 8 sija oħra tbaqali. Jimporta. Mus se niksillu qalbu. U xin lestejna dord biex narqot. Rġajt għattu jibabes u għajjimni. U għalli, Gracie, għattu smar besija toħran di funeral. Mbatt, mitli. U raħkali l-Clyde. Hello, King Clyde, Inglis. Niftakar mortandu in the cottage in the country. U sint ħalt, rajt lu ħajt mim l-irjus ta' ċrif. Għadlu smaħan, għadlu what's the idea li z-zomra staċerfa fuq il-ħajt. U għalli, għax here in the UK, wara li naqtawlom rasom, nżandlu għom mal-ħajt. Fissajf nizilt Malta, u xin daħal fis-salot, rali ħajt mim l-frames. U għalli, who are these people mal-ħajt? Għadlu wara, daka Joe Boċ, li ħollu Izgalja u daka John Dalli. Għax here in Malta, wara li naqtawlom rasom, nifrejmjawom. Għambat, mitli, u rekli l-Zaran, iż-żiz il-kontrattur. Senjur, kif inħabba mien, kallax gbir kallu. Specialment il-jott. Dejjem jabbi, xi segretari ġenerali. Imma dejjem on the go, you know. Niftakar darba morna dentist u għat l-isma dot, għandi appointment għand il-ħadressa u rrit imur l-spa. Maġla ħafna. Inti taqla li sinna malajr? Għalli, viva senjura, ma sakem juhu l-oppju. X-loppju dot, bla l-oppju. Kollo sew, xgħat għandek. Li ma sinna senjura, iftaħlu ħalqek ħan. Mbatt meta laqli 40 sena, għatlu ħan, rigal, nibatak il-Hawaj. Xipjaċej, mela la 41 sena se tagħmilli. Forsi nġibek lura. Mbatt, mitli, u raħkali l-Harold. Fuq tijaw kien Harold, 7 sena kull ma kellu. Niftakar darba, nizilli għal-kubtaj, u għalli, Gracie, tizzawġni. U jina bidmu fajnejja, tlu iva.
U ħagġoħra. Ħagġoħra. Għajdli ħon, hi. Tajni daqsajn n-umbinaw. Umbad bil-ferħu l-ċitament li qabadni, għatlu smaħan, niġru ġirja fuq u taħtafni waħda tajba. Iva, ma d-deċidi, jew niġru ġirja, jew naħtak ħatbas ma niflaħra milom id-dej. Umbad, mitli. U flok tfintu kremajtu, tawu l-irmit, ġaġġarra sabiħa. U mort fej il-barbecue set il-ġdijt. U poġġejt l-irmit fuq idejja, u għatlu qalbi. Tiftakar konna jlek ixtriju li dak iċ-ċurket, unwedek illi ixtriju li dak il-Ferrari, unwedek illi ixtriju li dak il-penthouse tinje pint, unwedek illi issa kollox trajt bil-life insurance tijak. Grazzi. Mort nħallabġek, il-konta taw, mort nħallabġek, il-konta taw, mort nħallabġek, il-konta taw, mort nħallabġek, il-konta taw, Halluqa, mort kemm insuq, biex forsi mbakar u nifranka l-kju. Tal-bib tani biljet 602 konta l-aħħar net mort inħallabġek. il-konta taw, mort nħallabġek, il-konta taw, Xamil bidej! nħallabġek, il-konta taw, mort nħallabġek, il-konta taw, Fittija, għanda l-aħbet skrivan, kienet jimla l-karti tranquillu kama. Għatlu dek jasud li fiskju sentum, għalli jek tiġi sew taġmat billu. Tal-bib tani biljet 602 konta l-aħħar net mort inħallabġek. Il-konta taw, mort nħallabġek, il-konta taw, Xamil bidej! mort nħallabġek, il-konta taw, mort nħallabġek, il-konta taw, Qabżitli u mort lura l-belt għand il-ministru biex namel complaint. Bibtani biljet 602 konta l-aħħar net mort inħallabġek. il-konta taw, mort nħallabġek, il-konta taw, Xamil bidej! mort nħallabġek, il-konta taw, mort nħallabġek, il-konta taw, mort nħallabġek. Imma l-fejn uħu ġurnata lik biex nħallas konti. Naħseb il-tfali siħbi, Tirġi bil-kont, ma tiċċempillhom u forsi jirrispondu. U għajja fawl. Imma l-fejn għal-kummidi kollha biex nħallsu kont. Iwa xaħat tal-menu jirrispondi email, jew telefonata. U għajja. Tu sejrinek, ħela taħi. Il-konta taw, il-konta taw, il-konta taw, Nasbuni mandimx jgħamlu. Iħarsifuna bil-lejl u binar. Dawn huma il-Pulizija ta' Malta. Illum niltaqa' ma' PC 123 li jispjegalna fuq il-ħajja fil-korp tal-Pulizija. Għalfejn sirt Pulizija? Meta Dr. Adrian Vassallo għalli hemm bżonn il-Pulizija ta' Malta jiċċekkjaw fuq il-pornografija fil-hotels, jiena ħassejtni li sibt il-missjoni tiegħi fil-ħajja. X'huma l-vantaġġi li tkun pulizija f'Malta? Jiena u sħabi niltaqgħu ma' ħafna nies ġodda, ta' kull età, bħala anzjani.
niltaqgħu ma' żgħażagħ ukoll. Ingħaqad ukoll mal-Korp tal-Pulizija ta' Malta u ta' Għawdex.